Metzev illum qiegħda fuq 3 kontinenti, South America, fl-Ewropa u fl-Afrika ta' fuq. Aħna l-viżjoni tagħna huwa li nibqgħu nespandu matul il-5 snin li ġejjin, se nitlu fl-Afrika t'isfel u qed nieħu gost li l-Ministru ħabbar li se niftħu ambaxxata wkoll hemmhekk kif konna tkellimna qabel ma ħareġ il-budget. Kumpanija bħal tagħna tesporta kollox u għalina huwa importanti li jkollna r-rappreżentanti tagħna fil-pajjiżi fejn aħna immorru bħala mistednin biex nagħmlu x-xogħol. Bħala gvern nirrikonoxxu s-suċċess li numru ta' kumpaniji li huma bbażati hawn Malta qed jagħmlu u l-Metserf mhijiex eċċezzjoni. Il-Metserf ilha kumpanija li mwaqfa mill-1974 komplet tikber, ma kibritx biss hawn Malta ma kibret ukoll fis-swieq barra minn Malta. U dak huwa s-suċċess li l-Gvern Malti jieħu gost jiċċelebra wkoll fost l-oħrajn u barra ċelebrazzjoni ta' dan is-suċċess li kumpaniji bħal Metserf qed jagħmlu bħala gvern aħna wkoll għandna l-aspirazzjoni u l-viżjoni ta' Malta li tkompli tikber f'numru ta' postijiet, f'numru ta' kontinenti fosthom pereżempju l-kontinent Afrikan fejn għall-ewwel darba ftaħna ambaxxata subsaharjana ġewwa il-Ghana fejn hemmhekk diġà qed naraw ċertu riżultati pożittivi li nixtiequ wkoll li naraw anki fi żmien li ġej. Barra minn hekk il-Lvant Nofsani u l-pajjiżi fil-Golf Arabi huma reġjuni ieħor fejn bħala Ministeru qed nippruvaw nħarsu lejn l-opportunitajiet li jeżistu hemmhekk biex inkunu nistgħu niffaċilitaw dan anki lill kumpaniji li huma bbażati ġewwa pajjiżna. Kif tħabbar ukoll fil-budget l-Amerika t'isfel hija wkoll post fejn qatt m'għandniex ambaxxata u allura huwa importanti ħafna li jkollna l-ewwel ambaxxata tagħna f'dik iż-żona biex inkunu nistgħu anke niffaċilitaw u niftħu opportunitajiet ta' kummerċ għal kumpaniji li huma bbażati ġewwa Malta. Finalment il-Gvern jibqa' dispost li jisma' minn dawn il-kumpaniji li jagħmlu suċċess u tikomplu jagħmlu suċċess, is-suċċess tagħhom huwa wkoll is-suċċess ta' pajjiżna, però fl-istess ħin aħna nibqgħu miftuħin għal suġġerimenti u kif nistgħu bħala gvern intejbu l-għajnuna u s-sosten tagħna lil dawn il-kumpaniji.